Tnieda l-proġett bl-isem ta' it-tieni ċans maħsub għal żgħażagħ li xelfu difrihom mal-ġustizzja. Allokazzjoni ta' aktar minn 3.5 miljun euro kofinanzjament ta' fondi Ewropej, dan il-proġett fih diversi inizjattivi biex jipprevjenu l-żgħażagħ milli jerġgħu jaqbdu triq il-ħażina. Dan il-proġett huwa żgħażagħ vulnerabbli ta' bejn 13 u l-25 sena. Ma' TVM News id-direttura l-Kura Alternattiva fl-FSWS, Remenda Grek, spjegat li l-idea ta' dan il-proġett imnebħa mill-bżonn li żgħażagħ bimġiba ħażina ma jerġgħux jirfsu l-adba tal-qorti. Il-Pulizija tal-Komunità se jkun qed jaħdmu id fit ma' dawn iż-żgħażagħ biex jindirizzaw il-problemi fil-komunità. Id-direttorat ukoll ħares il-qudiem sabiex nagħmlu anka iktar ħidma ma' żgħażagħ illi propju bħalissa għaddejjin u jkunu jinsabu ġewwa il-ħabs ta' tfal. Dik hija realtà li tinsab magħna u allura l-ħidma tagħna trid tkun biex il-ħin li huma jkunu qegħdin iqattaw ġewwa l-ħabs anka sforz tal-pjena tagħhom jew inkella waqt li jkunu waqt arrest ikun qed jintuża b'mod għaqli. Il-project leader Elaine Gowci qalet li se jibdew isiru laqat fi-skejjel biex jiltaħqu aktar żgħażagħ bimġiba ta' sfida. Ħidma oħra hija li ħankun qegħdin inwaqfu Youth Hub fejn iż-żgħażagħ jkollhom l-ispazju juru l-abilitajiet tagħhom, jissoċjalizzaw u anke jitalmu fuq dawn l-skills li aħna qegħdin nifukaw fuqhom. Sven Brinka u wieħed miż-żgħażagħ li diġà ngħata l-għajnuna mill-FSWS permezz ta' proġetti simili. Morna job sites visits, għajnuni nagħmel is-CVs u llum il-ġurnata naħdem ġo catering u inni fuq xi sena. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti qal li s-soċjetà temmen fit-tieni ċans għal persuni li żbaljaw. Tal-istess ferma l-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon li insista dwar il-programmi ta' prevenzjoni u biex il-pajjiż jindirizza dawn l-isfidi bis-sem taż-żgħażagħ stess.